Mill-jum tal-erba' l-ewwel ta' frar, pajjiżna se jkun qed jippresjedi l-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Uniti għal xahar. Fil-Presidenza tagħha, Malta għandha numru ta' prijoritajiet li se twassal mal-mejda tad-deċiżjonijiet ta' din l-istituzzjoni internazzjonali importanti. Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej u l-Kummerċ Ian Borch spjega l-avvenimenti li se jiġru tul dan ix-xahar. L-ewwel attività se tkun fit-13 ta' frar, meta fil-Kunsill tas-Sigurtà se jkun hemm dibattitu dwar tfal li jitrabbew u jgħixu f'kunflitt armat. Dwar dan is-suġġett, il-Ministru Borch qal li fost dawk li se jgħaddu messaġġ dwar dan is-suġġett hemm persuni li kisbu l-ażil f'Malta. It-tieni attività tal-Presidenza Maltija hija dik tal-14 ta' frar, meta se ssir attività dwar iż-żieda fil-livell tal-baħar kawża tat-tibdil fil-klima. Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Malti qal li għal din l-attività ġew mistiedna ministri minn stati gżejjer żgħar sabiex jitkellmu dwar x'inhu jiġri u kif flimkien jistgħu jindirizzaw din l-isfida. Attività oħra se sseħħ fit-23 ta' frar, meta se ssir briefing annwali ta' relazzjonijiet bejn in-Nazzjonijiet Uniti u l-Unjoni Ewropea. Preżenti għal din l-attività se jkun hemm ir-rappreżentanti għoli tal-Unjoni Ewropea għall-affarijiet barranin u l-politika tas-sigurtà Josep Borrell. Imbagħad fl-24 ta' frar, eluq is-sena minn mindu bdiet l-invażjoni Russa fl-Ukrajna se jsir dibattitu sabiex il-komunità internazzjonali tiddiskuti fuq kif tista' tintemm din il-gwerra. Dwar din l-attività, il-Ministru Ian Borch ħabbar li se jkun hemm preżenti membri minn pajjiżi li qed ikunu affettwati b'mod dirett minn din il-gwerra fil-lvant tal-Ewropa. Malta bdiet isservi għat-tieni darba bħala membru mhux permanenti tal-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Uniti fl-ewwel ta' Jannar wara li ġiet eletta mill-Assembleja Ġenerali. L-ewwel u l-unika darba li pajjiżna kellu siġġu f'dan il-Kunsill kien bejn l-1983 u l-1984.